Kif pajjiżna qed jalaq sena minn mindu ġiet introdotta fuq livell nazzjonali l-borża l-iskart organiku jidher li hemm riżultati notevoli. Rajna partiċipazzjoni tajba ħafna mill-pubbliku fil-fatt fl-ewwel sena diġà ġbarna madwar 25,000 tonnellata ta' skart organiku. Il-kap eżekuttiv tal-WasteServe Tonio Montebello spjega lil dan l-istazzjon li biex l-impjant ta' Sant'Antnin jitratta dan l-iskart jeħtieġ 10,000 tonnellata oħra. U allura bħalissa l-iskart organiku qed jitħallat ftit ma' dak miġbur mill-borża s-sewda. Qalilna li l-Maltin saru iżjed disċiplinati u jarmu fil-buros it-tajbin għalkemm l-affarijiet ħadu ftit ta' żmien biex indraw. Saħaq li s-sena ddieħla l-impjant futilajn kapaċi jitratta biss skart organiku. Fiduċuż li s-sena ddieħla se nkunu nistgħu noperaw l-impjant bil-iskart organiku biss. Dan anke wkoll wara li rajna l-materjal li deħel għandna għamilna investiment ta' madwar 10 miljuni u nofs. Fejn se nkunu qed inbidlu s-sistema ta' trattament il-pre-treatment system biex flok nilqgħu l-borża s-sewda mal-bajda nkunu nistgħu nilqgħu l-borża l-bajda biss u allura nkunu nistgħu nħadbu l-impjant b'iskart organiku nadif. Il-kap eżekuttiv tal-WasteServe spjega wkoll li mill-iskart organiku jista' joħroġ gass li jkun tajjeb biex jiġi ġenerat l-elettriku bih. Dan fil-waqt li mill-iskart organiku jinħoloq pit li anke huwa utli biex jintuża fl-agrikoltura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.